B'impenn favur tissieħ fil-qasam ġudizzjarju, in-numru ta' avukati ta' tfal fil-qrati Maltin tela għal 10, hekk kif 4 avukati ġodda jnaqdu mas-6 li diġà kien hemm. Dawn l-avukati li ntazdu wara sejħa pubblika li saret se jipproteġu aktar minorenni fi kwalunkwe proċeduri, fosthom fil-qorti tal-minorenni u fil-qorti tal-familja. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija s-Servizzi tal-Qrati Eunice Grek Fiorini spjegat kif in-numru ta' dawn l-avukati huwa mistenni li jkompli jiżdied sabiex tissaħħaħ l-effiċjenza fil-qrati. Dan fil-waqt li ġie żgurat li dawn l-avukati jingħataw it-taħriġ meħtieġ. L-iskop li żidna n-numru tal-avukata ta' tfal kien propju biex il-minuri intuhom aktar vuċi. Ikun hemm iktar dedikazzjoni għall-minuri ħalli x-xogħol ikun jista' jitqassam aħjar u jkun iktar effiċjenti. Kif qal tajjeb il-Ministru, ħajkun hemm anke l-konsultazzjoni pubblika għax din hija parti mill-inizjattivi oħrajn li għandna. Il-Ministru għall-Ġustizzja u r-Riforma fis-settur tal-Kostruzzjoni Jonathan Attard spjega kif diversi emendi li saru taw aktar importanza lil dan l-irwol e kif issa dawn l-avukati huma meqjusa bħala difensuri tal-minorenni. Il-Ministru Attard qal kif il-ħatra ta' dawn l-avukati tkompli ssostni l-investiment bla preċedent fir-riżorsa umana fis-settur tal-ġustizzja fejn kważi ġirdu pjat in-numru ta' avukati appuntati biex iservu f'dan l-irwol. Żied jgħid li l-Gvern ara fikompli saħaħ l-irwol tal-avukati tat-tfal e kif sar rappreżentant legali ta' tfal u mhux espert tal-qorti. Komplena ninvestu fir-riżorsa umana fil-professjonisti tagħna li jagħtu servizz fis-sistema ġudizzjarja ta' pajjiżna titkellmu hawnhekk fuq kważi irdupjajna dak li huma avukati ta' tfal u qed naraw ukoll li lissa l-pass li jmiss li dik hija riforma jew konsultazzjoni pubblika dwar l-ewwel fażi tar-riforma fil-qorti tal-familja naraw li nkomplu nsaħħu rwol tal-avukati ta' tfal li għandhom funzjoni importanti ħafna biex nassiguraw illi t-tfal li jkunu involuti sfortunatament f'ċirkostanzi ta' disputi legali jkollhom rappreżentanza legali f'dawn il-proċeduri. Il-Ministru Attard żied jgħid li fi żmien li ġej se tkun varata konsultazzjoni pubblika dwar is-settur tal-familja li tinkludi wkoll rakkomandazzjoni fuq it-tissieħ ta' dan l-irwol fosthom b'kundizzjonijiet aħjar. Huwa kompla jgħid li l-impenn tal-Gvern huwa li jisħaq fuq l-importanza tal-edukazzjoni. Temm ifakkar ukoll kif permezz ta' aġġornament teknoloġiku fil-qrati, il-minorenni llum jistgħu jagħtu xhieda mingħajr pressjoni żejda bi preżenza fiżika fil-qorti. Fit-tmiem iċ-ċerimonja l-Ministru Attard ippreżenta ċertifikat tal-ħatra lill-avukati.